It-tlieta u nofs ta' wara nofsinhar u l-lokal tal-imqabba iddominat minn bnadar mezzasta. Ir-raħal li tant kien joss u ħadem għalih għal snin twal, Niki Briffa, fejn serva lir-residenti bħala s-sindku tagħhom. Fil-Knisja Parrokjali, imżejna għall-festa ta' Santa Marija, sens ta' apprezzament lejn dan il-ġentlom b'qalb kbira. Niki Briffa ħalla din id-dinja fit-8 ta' Awwissu fl-età ta' 76 sena. Huwa kien miżżewweġ lil Ġina u kien missier ta' tnejn, Aldo u Aron. Niki Briffa kien imżejjem b'ħafna talenti fosthom ukoll artistiċi. Kellu passjoni kbira lejn il-maġija waqt li ħadem bħala attur fi produzzjonijiet u għamel att ta' props b'tant reqqa u preċiżjoni għal serje televiżivi. Briffa għamel xogħol kbir ukoll fl-istazzjonijiet One fejn kien saħansitra kontrollur finanzjarju għal diversi snin u ħadem b'lealtà sħiħa lejn dak li kien jemmen fih. Kull ma kien jagħmlu bl-akbar serjetà u impenn kif baqa' magħruf minn ex kollegi tiegħu. Kien jirrispetta l-opinjoni ta' kulħadd. Persuna ta' umiltà kbira, ġenwina u ġusta mingħajr ma tiftaħar u tmexxi bl-eżempju tal-ħidma tagħha, kif anke iddeskrivih il-Prim Ministru Robert Abela fl-aħħar jiem. Dunnu il-Camilleri D'Amato li Niki kien it-siju ta' rispett tiegħu fisser il-valuri li ħaddan u li għadda lil bosta u dejjem għamilhom minn qalbu. Iddeskrivih bħala persuna li għexet il-valuri insara billi għenet u kienet ta' gwida għal ħafna f'ħajjita. Naħseb Niki huwa bniedem nistgħu nsejħulu bniedem ta' paċi. Ma kienx ħares lejn kuluri politiċi. Anka meta kien sindku tal-imqabba, kien hemm għal kulħadd. Dan huwa eżempju sabiħ. Kien hemm biex jaqdi. Għal-funeral attendew ukoll l-awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-Prim Ministru Robert Abela u diversi persuni distinti oħrajn. L-aħħar tislima xierqa lir-raġel ħabriki li llum m'għadux magħna iżda ħalla il-marka tiegħu minquxa f'dawk kollha li ħadmu miegħu kemm meta kien imexxi l-Kunsell Lokali tal-Imqabba kif ukoll fis-snin li fihom ħadem bożza fi ħdan l-istazzjonijiet One sa mill-bidu tagħhom.